Fil-kariga tiegħu bħala l-bniedem inkarigat mid-Dipartiment tal-Kostruzzjoni u Manutenzjoni, Tony De Bono kien jaġixxi bil-barka ta' Martu Giovanna. Dan anki jekk fuqu kellu direttur li dwar l-aġir tar-raġel tal-eks Ministru kien saħansitra mar jilmenta mal-Ministru innifisha. Dan sar magħruf meta Joseph Portelli, ex-direttur tal-Unit tal-Proġetti u Żvilupp, kien ixxutew lieni f'seduta oħra fil-każ kontra Tony De Bono. Fost oħrajn, De Bono qed ikun akkużat b'miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi u li għamel xogħol fil-privat bir-riżorsi tal-Istat. Fil-qorti Joseph Portelli xedt kif kienu rtat li ħafna mix-xogħlijiet kienu jgħaddu minn taħt idejn Anthony De Bono minflok minn taħtu. Kien għalhekk li mar jilmenta mal-Ministru li weġbitu biss li Tony De Bono, żewġa, kellu il-clearance tagħha. Din id-dikjarazzjoni ixxuta mela quddiem l-eks Ministru innifisha li ma' żewġa kienet qed issegwi x-xhieda tiegħu b'attenzjoni. Joseph Portelli spjega kif kien hemm ukoll okkażjoni fejn iltaqa' ma' Joe Cauchi, il-whistleblower f'dan il-każ. Dan Cauchi ilmenta li jagħmel xi xogħlijiet u għadu ma tħallasx għalihom, anke jekk saru qabel l-elezzjoni ġenerali. Hawnhekk Portelli qal li wieġbu li d-dipartiment tiegħu ma jħallasx għal xogħlijiet li jsiru fil-privat. Bekk Cauchi bat email b'lista ta' xogħlijiet biex jiġbed l-attenzjoni għal pagament li kien għadu ma rċeviex. Joseph Portelli spjega li bis-sistema ta' sejħa l-offerti tintgħażel l-aħjar offerta, isir ix-xogħol u wara isir il-ħlas. Hawnhekk il-prosekuzzjoni immexxija mill-Ispettur Ian Abdilla irrimarkat li bejn l-2006 u l-2012 m'hemmx rekords ta' min seta' ħax-xogħol. Bekk Portelli intalab biex fis-seduta li jmiss iressaq informazzjoni dwar jekk inħarġux xi tenders tul dan il-perjodu. Intant fil-qorti xedu numru ta' persuni oħra u l-Maġistrat talab lista ġurnata tax-xhieda min-naħa tal-prosekuzzjoni.